It-tfassil ta' triq il-qudiem mhix esklusivament f'idejn mexxejja politiċi, kliem li tenna l-Prim Ministru Joseph Muscat u li jipprovdu sommarju perfett tar-raġuni wara t-tniedija tal-Commonwealth People's Forum f'Malta. Din hija laqgħa li tiġbor organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw is-soċjetajiet ċivili fi ħdan il-pajjiżi fil-Commonwealth. It-tema tal-laqgħa hija What Makes Resilient Societies. Il-Prim Ministru Malti fakkar li wieħed m'għandux ifixkel l-elastiċità tas-soċjetà mal-status quo u uża s-soċjetà Maltija bħala eżempju. Soċjetà li qed tavanza f'setturi bħat-turiżmu u l-manifattura u li qed ittejjeb il-front soċjali tagħha bl-introduzzjoni ta' child care b'xejn għat-tfal kollha u l-Unjoni Ċivili għal koppji tal-istess sess. Hawn dawk miġbura nfexxu f'applaws. Id-diversità u l-identità kienu msemmija mis-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Għawdex Sharma. Iddeskrivihom bħala parti integrali mill-Commonwealth. Fost is-suġġetti li elenka bħala ta' importanza massima hemm it-tibdil fil-klima, ir-radikalizzazzjoni, il-migrazzjoni, il-komunitajiet żgħar u żvantaġġati, iż-żgħażagħ, it-tolleranza u r-rispett lejn ir-reliġjonijiet. Fuq l-aġenda wkoll hemm alternattivi għal prodott domestiku gross fil-kejl ta' kemm soċjetà qed tagħmel progress. L-ekonomiji blu u ħodor, il-protezzjoni tad-dinjità tal-bniedem, it-tmiem ta' żwiġijiet sforzati fost tfal taħt l-età u l-identità soċjali. Sharma sostna li dawn huma suġġetti li hemm bżonn jiġu diskussi fil-waqt li wieħed iżomm f'moħħu l-ħtiġijiet ta' kull parti tas-soċjetà, mhux ta' parti privileġġjata biss. Il-chairperson tal-forum, Jacqueline Mikallef Grimo, fakret li dak li jingħad f'dan il-forum se jibqa' jidwi għal sentejn sakemm jerġa' jitlaqqa. Faħret il-fatt li l-Gvern Malti iddedika Ministeru sħiħ għad-dialogu soċjali. Fuq kollox esprimit tama li diskussjonijiet bħal dawn iqarbu iż-2 biljun persuna u 200 miljun lejn il-politiċi u dawk involuti fit-teħid ta' deċiżjonijiet.